Sustainable Living Complex. Dan il-proġett li ġie approvat mill-MEPA għal żvilupp fl-Università ta' Malta. Proġett li se jilqa' fih qatt ta' fakultajiet u istituti u li se jkun esperiment li fih se jkunu pruvati qatt ta' teknoloġiji u sistemi. Fil-fatt permezz ta' dawn is-sistemi se jkun possibbli jsiru studji lokali dwar l-użu tal-ilma, l-enerġija, l-arja, il-materjali użati, il-ventilazzjoni, iż-żamma tat-temperatura, id-dawl u oħrajn. Studji li se jipprovdu informazzjoni xjentifika biex issir analiżi tal-ispiża u l-effiċjenza b'din l-informazzjoni tingħata lill-istudenti, lill-pubbliku u lill-gvern kif spjegalna id-dekan tal-Fakultà tal-Ambjent mibni Alex Torpiano. Biex nilħu l-għanijiet illi Malta u l-Europa committed li tilħaq dwar enerġija inqas fil-bini. Barra minn hekk dan il-bini se jinvolvi sfida bejn il-bżonn li jsir iktar bini imma fl-istess ħin ma jinħonqux l-ispazji. Fil-fatt uħud mis-siġar f'din iż-żona ħajinżammu, fil-waqt li bini minnhom se jkun elevat biex l-ispazju miftuħ ma jinqatax għal kollox. Se jkun hemm ukoll roof garden li għalih qed isir studju dwar il-pjanti, l-irrigazzjoni u oħrajn. U maħsub li dan il-kumpless jilqa' fih madwar 2000 student u se jkun qed jinkludi fih spazju miftuħa, parkeġġ taħt l-art kif ukoll ħsieb għall-kafetterija. B'hekk iservi lan li jilqa' fih lill-istaff u lill-studenti bil-bżonnijiet kollha tagħhom. Il-professur Torpiano qalilna li l-ħidma u t-lestija ta' dan il-proġett hija marbuta ma' fondi Ewropej. L-għanu, ekk ikollox imur sew, illi dil-binja u l-esperiment li naħseb jagħti dejta importanti mhux biss livell ta' Malta ma anke fil-reġun tal-Mediterran, ikun lest l-2018 l-2019.